Merħba tfal, nilqakom. Nispera li tinsabu tajbin. Illum ser naqraw l-ewwel kapitlu mill-ktieb Il-Misteru tal-Oġol tad-Depp li huwa miktub minn Ruth Frendon. Ew l-ewwel naraw il-ħarsetta. Pija hi orfni li tħossa mwarba minn kulħadd. Flimkien ma' kuġinuha Sandro, tifel inċert ħafna minnu nnifsu, tiskopri passaġġ sigrit li joħodhom mid-dar ta' nannithom sa labrint misterjuż taħt l-art. Qabel ma jitlu fil-labrint isibu ruħhom f'kantina stramba. Isiru jafu bil-leġenda lokali dwar l-Oġol tad-Depp li tirrakkonta kif dan it-teżor li hu msemmi fil-Bibja u moħbi fil-Gżejjer tagħna. Imbagħad isibu mappa tat-teżor. Sadattant in-nozziju tagħhom ikun qed jagħmel minn kollox biex iwaqqafhom. Tul l-avventura tagħhom Pija u Sandro mhux biss jiffaċċjaw diversi perikli u forsi anke fantażmi, imma jiskopru wkoll sigriet antik tal-familja li jista' jbiddel ħajjet kulħadd. Mela, ejjew nibdew naqraw. L-ewwel kapitlu jismu Il-Passat imbiet. Malta 1947. Fanal wieħed. Imbagħad 2, 3, 4. Għallima u grupp ta' studenti ta' 10 snin bl-uniformi tal-iskola daħlu jesploraw labrint taħt l-art. Imxew f'passaġġi mdawlin b'xemat impoġġija fi xquq tal-blatt. Sa fl-aħħar l-għalliem għamlet sinjal biex it-tfal jifqu jinġabru madwarha. Tfal skont leġġenda antika dawn il-passaġġi taħt l-art jiffurmaw parti minn labrint sigriet li jibqa' għaddej taħt il-Gżejjer Maltin kollha, bdiet tgħid hekk kif ħarset madwarha biex tara jekk l-istudenti kienux attenti għall-kliema. Ma kellix għalfejn tinkwieta xuxuħ it-tfal kienu mixawlin bl-eċitament. Dan ifisser li tridu toqgħodu attenti li ma tintilfux u għalhekk importanti li tibqgħu mal-grupp, spjegat hekk kif komplit biżjara bit-tfal mexxin f'linja warajha. Il-labrint kien isaħrek. Biqtar tal-ilma neżlin mis-saqaf, bil-ħitan jixelu jgleqqu b'mod kważi tas-seħer, b'dellijiet jisfnu hekk kif il-fanali kienu qed jixxenglu mal-passi kurjużi tal-grupp. Kulħadd kien moħħuf ta' madwaru. Anzi biex inkunu aktar preċiżi, kulħadd ħlief tifel li waqa' lura sa ma spiċċa nfiret mill-grupp. 3, 6 tużżana, 2 tużżani passi wara, it-tifel kienet iduru jaqgħad il-bot mill-kumplament ta' sħabu. Fl-aħħar niżel il-basket li kellu mal-art fetħu u minnu ħareġ mappa. Studja għal ftit ħin qabel ma rħiela pass deċiż jimxi mal-passaġġi twal. Imdallmin, silenzjużi, misterjużi. Ma nkwetax dwar l-għalliema u tfal l-oħra. Ma ħarrex madwaru biex jammira l-post affaxxinanti li kien jinsab fih. Lanqas induna li kien nesa l-baskett tiegħu mal-art. Għat-tifel dak li ħin kull ma kien jeżisti kien dak is-salib fuq il-mappa. Biss. U bekk wasalna fit-tmiem tal-ewwel kapitlu. U issa ħansaqsikom xi mistoqsijiet dwar il-kapitlu li għadna kemm qrajna. Fejn marru tfal tal-iskola flimkien mal-għalliema? Iddeskrivu kif kien il-labrint. X'taħsbu li kien ifisser is-salib ta' fuq il-mappa? Taħsbu li t-tifel se jirnexxielu jasal sas-salib? X'taħsbu li ħajsib hemm? Kif taħsbu li se tħossa l-għalliema x'in tinduna li t-tifel m'għadux magħhom? Kieku kontu fl-istorja, kontu tagħmlu bħat-tifel u titilqu minn mal-bqija tal-grupp? Jew kontu tibżgħu tagħmlu hekk? U fl-aħħar, kif taħsbu li se tkompli din l-istorja? Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nispera li ġbitkom din l-istorja. Insellmilkom u narakom darb'oħra.